insalata friska, tipikament mediterranja. Ta' dam, żebbuġ, biċċa pastarda b'daqsxejn lumi masur, kollox frisk, kollox bnin. L-agrikoltura hija waħda mis-sisien li kull ekonomija sserraħ fuqu. Iżda l-industrija tal-agrikoltura hija waħda diffiċli għaliex tiddependi fuq ħafna elementi naturali, fuq it-tip ta' art, fuq il-klima, fuq l-ilma. Issa hawn min jgħidlek u iva, inbilli ma jkollniex prodotti lokali ma jkun ġara xejn. Mhux nixtru frottu ħaxix ta' barra? Ma fiha xejn ħażin illi wieħed jimporta dak illi l-pajjiż ma jistax ikabbar, iżda ikun żball kbir jekk nitilfu l-agrikoltura tagħna. Min aspett ekonomiku, il-pajjiż aktar jaqbillu illi jinxtara prodott lokali għaliex il-flus jibqgħu fil-pajjiż u mhux joħorġu barra. Jaqblilna wkoll aktar kemm min aspett ambjentali kif ukoll bħala kwalità ta' ikel. Ħafna drabi prodott importat jinqata' meta ma jkunx għadu matur sabiex jimmatura tul il-vjaġġ sal-ħanut. Iżda dan ifisser li l-freskezza u t-tjubija ma tkunx fl-aħjar tagħha meta jinqata'. U barra minn hekk, frott u ħaxix prodott fuq skala kbira jista' jkun fih xi kimika illi tgħinu jibqa' tajjeb aktar fit-tul. Fi kliem ieħor ikun inqas organiku. Mill-banda l-oħra, prodott lokali illi m'għandux għaliex ikun maħżun għal żmien twil jew inkella jivvjaġġa distanzi twal, m'hemmx għalfejn li jiżdiedu kimiċi miegħu biex jibqa' frisk. Dan għaliex sa jumejn qabel ma ġie fuq il-mejda tiegħek kien għadu fil-ħamrija jew inkella fuq is-siġra. Iżda l-industrija tal-agrikoltura hija wkoll piż kbir fuq ir-riżorsi tal-ilma tagħna, speċjalment l-ilma tal-pjan. Fil-fatt, qabel ma ġie introdott New Water, 86% tal-ilma użat fl-agrikoltura kien kollu ilma tal-pjan. 9% ilma tax-xita u 5% biss kien ilma reċiklat. Bil-kapaċità li jipproduċu ma' 7 miljun metru kubu ta' ilma fis-sena, l-impjanti għat-tisfija u trattament ta' drenaġġ bħala parti mill-proġett New Water qed jipproduċu biżżejjed ilma sabiex mal-35% tal-ilma neċessarju għall-agrikoltura jibda jiġi minn ilma riċiklat. B'hekk il-figura ta' 5% telet għal 35% filwaqt li tbaxxa l-ammont ta' ilma mill-pjan użat. Iżda l-proġett New Water x'inhu eżatt? New Water, jew inkella kif nirreferu għalih b'mod tekniku Highly Polished Tertiary Treated Water, huwa proġett parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea illi permezz tiegħu l-ilma mormi fid-drenaġġ wara li jiġi trattat ma jintefax il-baħar iżda jgħaddi minn proċessi ulterjuri ta' trattament biex finalment ikun tajjeb għall-użu fl-agrikoltura u fl-industrija. New Water huwa ilma riċiklat li ġej mid-drenaġġ minflok jintra mal-baħar. Dan l-ilma jgħaddi minn proċess biex jerġa' jiġi ilma li huwa tajjeb biex jerġa' jintuża. Dan il-proċess jintuża wkoll f'pajjiżi oħra, iżda Malta għażilna li mmorru għal proċess li jagħti l-ogħla kwalità ta' ilma purifikat. Dan il-proġett ġie ffinanzjat fuq żewġ fażijiet permezz ukoll ta' fondi mill-Unjoni Ewropea. Fl-ewwel fażi kellna x-xiri u l-istallar tal-apparat li jippurifika l-ilma fi 3 impjanti madwar Malta u Għawdex. Fit-tieni fażi qed tiġi installata sistema ta' distribuzzjoni f'Malta u f'Għawdex u din tikkonsisti f'netwerk ta' madwar 70 km u l fuq minn 400 distribution point. Kif rajna fil-programm li għadda, it-trattament ta' drenaġġ jirriżulta f'ilma nadif bi kwantità ta' batteri, illi għalkemm mhumiex ta' dannu għan-natura meta dan l-ilma jitħallat mal-ilma baħar, iżda dan l-ilma ma jkunx tajjeb biex jiġi użat mill-bniedem. L-impjanti ta' New Water dan l-ilma minn flok ma jintra mal-baħar jgħaddi minn 3 fażijiet oħra ta' purifikazzjoni biex bekk isir tajjeb għall-użu sekondarju. It-trattament ta' purifikazzjoni huwa simili għal dak li jsir fl-impjanti ta' reverse osmosis. Dan it-trattament jikkonsisti fi stadji differenti ta' ultrafiltrazzjoni biex jitneħħew il-batteri, reverse osmosis biex jitneħħew ċertu kimiċi u assidazzjoni avvanzata biex jitneħħa kull sors ta' tniġġis illi jkun għad baqa' fl-ilma. Il-proċess ta' New Water jibda bl-ultrafiltration li huwa proċess tal-iffiltrar li jneħħi kull ħmiet solidu u jipprepara l-ilma biex ikunu jista' jgħaddi minn ġol membrani ta' reverse osmosis. Permezz ta' reverse osmosis jitneħħa total organic carbon li mluħa fl-ilma kif ukoll molekoli organiċi u inorganiċi. L-ilma li joħroġ minn reverse osmosis irid jiġi diżinfettat u dan nagħmluh permezz ta' advanced oxidation. Dan it-trattament joqtol batterji jekk ikun hemm fl-ilma, ma biex inkunu iktar ċerti nerġgħu nagħtu trattament bl-ultraviolet biex jekk ikun għad fadal xi organiżmi
dawn jinqerdu kompletament. B'hekk b'dawn il-proċessi differenti ta' trattament jitnaħħew pestiċidi, erbiċidi, additivi tal-petrolju, farmaceutiċi u prodotti għal kura personali. U b'hekk jitwassal għal kwalità tajba ħafna ta' New Water. L-aktar li qed jibbenefikaw minn dan l-ilma huma l-bdiewa fit-Tramuntana u fin-nofsinhar ta' Malta kif ukoll il-bdiewa Awċin. It-tliet impjanti ta' New Water mibnija bħala estensjoni tal-impjanti għat-trattament ta' drenaġġ li għandna fiċ-Ċumnija, f'Tabarkat u f'Ras il-Ħobs qed jipprovdu ilma illi fil-fatt huwa ittieb minn dak illi kienu jtellaw il-bdiewa minn taħt l-art. Dan għaliex l-ilma ta' taħt l-art minħabba estrazzjoni eċċessiva kien sar mielaħ wisq u ta' kwalità inferjuri. Għaldaqstant, id-drenaġġ trattat li l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma tkompli tippurifika qiegħed jgħin biex il-bdiewa ma jibqgħux jiddependu fuq l-ilma tal-pjan. Il-livell ta' kwalità ta' New Water nipproduċu huwa tajjeb tant li huwa ċertifikat biex issaqqi frottu ħaxix li jittikel frisk mhux imsajjar. Għandna potenzjal ta' produzzjoni ta' 7 miljun metru kubu fis-sena, iżda dan ħajintlaħaq wara li nkomplu ntejbu l-proċessi tagħna u nlestu s-sistema ta' distribuzzjoni biex inkunu nistgħu nqasmu dan l-ammont kollu. Il-Gvern qed jissussidja dan l-ilma għall-użu agrikolu u aħna qed nagħtu priorità lill-bdiewa, però rridu nifhmu li mhuwiex bir blaqieħ. L-ammont ta' New Water nistgħu nipproduċu jiddependi fuq l-ammont ta' drenaġġ li jkollna x'nipproċessaw. L-ammont li jkollu kull bidwi għandu jużah bl-aktar mod għaqli biex ma jkollniex ħela u nieħdu l-massimu tal-ġid minnu. Klijenti ta' New Water għandna 770 li huma taħlita ta' dilettanti u bdiewa part-time u full-time. Il-bdiewa jaċċessaw l-ilma permezz ta' cards elettroniċi u distribution points. Dawn id-distribution points huma mqabbdin ma' netwerk ta' pajpijiet li huma mqabbdin mal-impjanti ta' New Water u jinstabu f'toroq u sqaqiem pubbliċi. Il-bidwi jista' jqabbad mal-iktar point viċin tiegħu jaċċessa l-ilma permezz tal-kard. F'Malta għandna 25 point fin-naħa ta' fuq u f'Għawdex għandna 5 points. Fil-bidu l-interess fin New Water kien ftit, iżda kellna grupp ta' bdiewa żgħażagħ li jridu jippruvaw u meta raw il-kwalità tal-ilma u s-suċċess li kellhom fil-prodotti tagħhom, il-kelma bdiet timxi u l-klijenti ta' New Water bdew jiżdiedu. Il-koll nafu kemm jafu jkunu kifra x-xhur tas-sajf meta jkunu xotti mingħajr qatra xita. Dan jitfa' piż konsiderevoli kemm fuq il-bidwi kif ukoll fuq l-ilma tal-pjan. Fil-fatt, in-New Water iservi wkoll bħala serħan il-moħħ għaliex il-bidwi jaf li għandu sors ta' ilma garantit anke fix-xhur xotti u għalhekk għandek inqas dannu għall-luċuħ tal-għeliqi u inqas telf taqlieħ. Aħna kemmilna li għandna dal-New Water idin nagħmlu ħafna iktar prodotti għax raba għandna kemm irridu, aħna li ma kenniex ilma tajjeb. Immissa nżuħilla l għandna kollox. Inna nużaw il-New Water ben 2 u nofs u 3 snin. U l-ilma tajjeb ħafna, m'għandu x'jaqsam xejn mal-li kellna. Idin nagħmlu ħafna affarijiet bih għax qabel pereżempju frawlej ma konniex nistgħu nagħmluha għax l-ilma tagħna hawnhekk l-mellieħa naqa' ikun fih naqra melħ biex infehmek, imma dan veru tagħmel x'tagħmel, veru kollox tajjeb biex tagħmel. U barra minn hekk, jekk inti għamilt il-frawli, mhux ħataqla l-plastik u daqshekk, tista' tarġa' tagħmel wiċċ ieħor. Għax inti meta tmur tiftaħ l-ilma taqbad kemm tagħmel il-kartu jibda ġej l-ilma, inti għandek moħħok mistrieħ li tagħmel x'tagħmel għandek biex issaqqieh u għandek l-ilma ġej il-ħin kollu. Dan l-ilma, dan New Water, tant kemm hu tajjeb li issa lanqas għadna nużaw l-ilma tal-ispjera, allura issa x'inhu jiġri? Qegħdin nużaw dan l-ilma il-ħin kollu u l-ilma tal-ispjera qed jistrieħ, qed jitjieb. Kif edna fil-bidu ta' dan l-episodju, il-bidja taf tkun diffiċli għaliex tiddependi fuq in-natura, fuq it-tip ta' art, fuq il-klima, it-temp, l-ilma. Issa, il-bdiewa ma' żmien talmu jikkontrollaw uħud minn dawn il-fatturi li jistgħu jkunu jew is-suċċess jew inkella il-qerda ta' xhur twal ta' xogħol. 1000 sena ilu meta Malta kienet taħt l-Arab, kienu ġew introdotti fost affarijiet oħra il-ħitan tas-sejjieħ, l-għeliq imtarġa u sistemi ta' irrigazzjoni fil-wiċċ permezz ta' kanali. Dan kollu kien rivoluzzjoni teknoloġika kbira għal dak iż-żmien.
Il-kanali ta' tisqija kienu joffru sistema ta' tisqija fi żmien ta' nixfa permezz ta' ġibjuni bilma miġbur fix-xitwa. Bleli imtarġa u l-ħitan tas-sejjieħ, il-bdiewa setgħu jużaw il-ġnub tal-widien mingħajr biża' illi jitilfu kollox hekk kif tagħmel l-ewwel xita goffa. Ix-xita għalkemm hija imprezzabbli meta tinżel fi kwantitajiet kbar f'daqqa waħda taf tkun ukoll seħħta li tista' tagħmel ħsara kbira. Tista' ġorr il-ħamrija kollha bil-prodotti miżruwajn magħha u f'kemm illi ngħidlek għalqa miżruwa tispiċċa fix-xejn. Bil-bidwi litteralment jitlef kollox għaliex meta jitlef l-għalqa tiegħu jitlef is-sors ta' ħobżu. Bil-programm New Water, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma ħad tkun qed toffri servizz ieħor. Ilma li qabel kien jintilef, issa qed jiġi trattat u jista' jintuża mis-settur agrikolu jew inkella mis-settur kummerċjali. Dan l-ilma se jieħu post l-ilma tal-pjan li qabel kien jintuża minn dawn iż-żewġ attivitajiet. B'hekk il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma se tkun qed tikkontribwixxi biex permezz dan l-ilma alternattiv innaqsu wkoll jibda jitnaqqas ukoll l-użu tal-ilma tal-pjan fil-waqt li xorta nlaħqu mad-domanda għall-ilma. Naqqas, erġa' uża, irreċikla. Illum il-ġurnata nisimgħuhom ħafna dawn il-kliem huma l-bażi tas-sostenibilità. Huma wkoll il-ħsieb wara l-proġett New Water u anke sistemi moderni oħrajn ta' agrikoltura. Dan huwa l-kuntest illi fih qed naraw bħala pajjiż nittrasformaw il-water utility tagħna, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, f'Net Zero Impact Water Utility. U allura attività ta' produzzjoni u distribuzzjoni ta' ilma mingħajr impatt fuq l-ambjent tal-ilma f'pajjiżna. Nifhmu illi biex wieħed iwassal u jipproduċi l-ilma irid bil-fors jieħu ilma min-natura. Però permezz ta' programmi bħal New Water li jintuża mill-agrikoltura, li jintuża mill-settur kummerċjali, jew inkella l-istess New Water li jintuża biex iżid ir-recharge fl-akwifer bħal programmi ta' Managed Aquifer Recharge, b'dawn it-tip ta' inizjattivi il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma tkun tista' trott lura lill-ambjent tal-ilma volum bil-mod il-mod ekwivalenti lejn dak li tieħu. U għalhekk Net Zero Impact minħabba illi fil-waqt li qed tieħu ilma mill-ambjent bl-operat trasformat tagħha tkun qed terġa' tagħti dak l-ilma lura lill-ambjent. Iżda l-ħajja tal-bidwi lokali mhijiex faċli hekk kif il-kompetizzjoni tal-prodott barrani, prodott bil-massa, issir dejjem iktar ħarxa. Veru li l-frott u l-ħaxix ta' barra jaf ikun isbaħ u forsi jorħos, iżda dan ma jfissirx li huwa bil-fors ittieb jew iktar sustanzjuż. Darba ltqajt ma' bidwi u qalli ismani. Meta tixtri ħassa u ssib fiha xi bebbuxu jew inkella xi dudu tal-ħarir, tieħu xqata, tiskerraħiex, anzi, ħu pjaċir għax dak ifisser li dik il-ħassa hija friska u ma fihiex pestiċidi. Għax l-annimali u l-insetti jażlu l-kwalità u mhux kemm sabiħa jew irħisa. U ftakar li l-aħjar prodott agrikolu huwa dak li jikber lokalment u fl-istaġun tiegħu. U meta tmur tixtri l-frott u l-ħaxix tiddejjaq xejn issaqsil sit il-ħanut jew inkella sit il-van tal-ħaxix dwar il-prodotti li qed tixtri. Huwa sabiħ li nkunu nafu x'qed impoġġu fuq il-mejda tal-ikel għall-familja tagħna. Il-mistoqsija oħtilef. Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.